Fost dawk li vvutaw f'din l-elezzjoni ġenerali kien hemm l-ogħla awtoritajiet tal-pajjiż fosthom il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech illi vvota fl-iskola sekondarja ta' Żokkrija fil-Mosta. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista intlaqa mill-Kummissjonarju Elettorali Ewlieni Joseph Camilleri u kien akkumpanjat minn Elmeri Grech kif ukoll uliedhom Neil u Marija. Preżenti wkoll is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Michael Piccinino. Fl-ewwel kummenti lill-midja wara li ħareġ mill-post tal-votazzjoni, Bernard Grech appella biex kulħadd jaqdi dmiru u jmur jivvota. Nirringrazzja kull min illum se jipparteċipa f'dan l-eżerċizzju demokratiku, jalla kulħadd jagħmel il-ħidma tiegħu u kull min qiegħed fir-responsabiltajiet varji jerfa' dak ir-responsabilt bl-aħjar mod ħalli konna elezzjoni kemm jista' jkun fair biex il-poplu b'mod seren jażel it-tmexxija l-5 snin ġejjin. Sa dan it-tant matul il-ġurnata vvutaw il-President ta' Malta George Vella u martu Mirjam Vella fl-Iskola Sekondarja taż-Żejtun kif ukoll l-Arċisqof Charles Scicluna u l-Mexxej Laburista Robert Abela. Ivvota wkoll il-President Emertu ex-kap tal-Partit Nazzjonalista Edi Fenekadami illi xeħed il-vot tiegħu fl-Iskola Primarja ta' Birkirkara.